Dan huwa l-mument ta' għaqda nazzjonali favur il-verità, favur l-inkjesta pubblika, favur il-ġid ta' quliet dal-poplu li tant inħobbu, favur il-poplu kollu. Dan kien il-messaġġ li wassal fil-Parlament il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech, hekk kif il-ħamis sar id-dibattitu li ġie sfurzat fuq il-Gvern mill-Oppożizzjoni Nazzjonalista sabiex titwaqqaf inkjesta pubblika brabta mal-każ ta' Jean Paul Sofija, illi miet f'sit ta' kostruzzjoni f'Kordin f'Diċembru li għadda. Huwa sqar li f'dawn l-aħħar xahar snin f'pajjiżna tilfu ħajjithom 49 ħaddiem fuq il-post tax-xogħol. U għalhekk li l-Partit Nazzjonalista jrid li ssir inkjesta pubblika biex toħroġ il-verità kollha u inċidenti simili ma jerġgħux iseħħu, iżda Robert Sabela tibqa' jirreżisti milli din issir. Bernard Grech qal li Isabel Bonnici hija ta' aspirazzjoni għal kulħadd, persuna li qed tissired biex il-mewt ta' Bina ma tkunx seħħet għal xejn. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista appella lill Prim Ministru sabiex flimkien jibagħtu sinjal ċar li l-industrija tal-kostruzzjoni tkun regolata u kontrollata biex tibqa' tkun industrija li tagħmel profitt iżda tkun industrija sigura. U reġa' tenna l-appell tiegħu lill membri tal-Gvern sabiex jingħaqdu mal-Oppożizzjoni u jivvutaw favur li ssir inkjesta pubblika. Dan għaliex għall-Partit Nazzjonalista il-bniedem dejjem jibqa' fiċ-ċentru tal-politika tiegħu. Jeħtieġ li jsir ġustizzja. Jeħtieġ li nkunu nafu il-verità. Jeħtieġ li jom Jean Paul u anke missieru isibu komfort. Jeħtieġ li l-poplu Malti kollu s-serħan il-moħħ li inċidenti bħal dawn ma jibqgħux isiru. Qabel beda d-dibattitu fil-Kamra tpoġġa r-ritratt ta' Jean Paul Sofija. Preżenti kien hemm raba taż-żagħżugħ fosthom ommu Isabel. Waqt din is-seduta, il-Prim Ministru Robert Sabela mhux talli baqa' jirreżisti milli jittieħed vot dwar il-mozzjoni tal-Oppożizzjoni tal iressa emenda biex ma ssirx inkjesta pubblika. Fid-diskors tiegħu Robert Sabela insista li mhux sodisfatt li 7 xhur wara għadha ma tresqet l-ebda persuna l-qorti brabta ma' dan il-każ. Babela jispiċċa għal darbtejn jattakka lil maġistrat inkwerenti filwaqt li saħansitra ddeskriva l-proposta ta' inkjesta pubblika bħala show. Trid TV show. Trid show illi jixxandar fuq il-mezzi tal-internet. F'dan l-istess dibattitu fisem l-Oppożizzjoni ħadu sem id-deputati Jerome Caruana Cilja, Yves Borg Bonello, Beppe Fenekadami, Ryan Kalluż, Graziella Tard Previs, Stanley Zammit, Markentni Sammut, Kerla Aquilina u Paula Mifsud Bonnici.